Fir-rapport annwali tiegħu għall-2021 li tlessaq fil-Parlament nhar it-tnejn li għadda, anke il-Kunsill Fiskali Konsultattiv ta' Malta innota li l-indikazzjonijiet juru li l-irkupru fl-attività ekonomika ta' pajjiżna is-sena li għaddiet kien aktar b'saħħtu milli kien mistenni. Fi stqarrija il-Kunsill Fiskali Konsultattiv qal li huwa importanti li jiġi sostnut it-tkabbir ekonomiku hekk kif il-pajjiż sejjer lura għan-normalità minkejja l-isfidi internazzjonali ta' bħalissa fosthom dik tal-inflazzjoni. Dan ir-rapport annwali tal-Kunsill Konsultattiv Fiskali ta' Malta jikkonferma dak li qalu rapporti oħra fosthom dak tal-Kummissjoni Ewropea fi frar li għadda fir-rapport annwali tax-xitwa. Il-Kummissjoni Ewropea bassret li l-ekonomija Maltija se tkun l-aktar waħda li se tikber mill-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Ma dawn hemm ukoll ir-rapport annwali tal-Bank Ċentrali li minnu ħareġ kif matul din is-sena it-tkabbir ekonomiku mistenni jkun ta' 6%.